Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Fit-tmiem din il-ġimgħa kważi 54,500 persuna f'pajjiżna se jitħallsu aktar minn 26.6 miljun euro f'benefiċċji oħra. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon li qal li dan il-pagament jinkludi żewġ benefiċċji imħabbrin fil-budget għal din is-sena. Dawn il-benefiċjarji huma dawk li ma kinux ħallsu iżjed minn 10 snin ta' kontribuzzjoni. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Mark Musu spjega li minn din is-sena ir-rata tal-bonus imarbuta mal-ammont ta' kontribuzzjonijiet li persuna tkun ħalset. Ir-rati ivarjaw minn 550 euro għal min ħallas sena waħda ta' kontribuzzjonijiet għal 1000 euro għal min ikun ħallas sa' 9 snin. Iż-żieda tvarja bejn 50 euro u 400 euro. Intqallib kollox aktar minn 13,200 anzjan l-aktar nisa qed jirċievu il-bonus b'investiment li jlaħħaq aktar minn 10 miljun euro. Musu spjega li dan il-bonus beda jingħata mill-2015 u sal-lum se jkunu tqasmu aktar minn 51 miljun euro. It-tieni pagament se jolqot aktar minn 41,000 persuna li għandhom 75 sena u aktar u li għadhom jgħixu fid-djarhom jew maqrabathom, kif ukoll dawk l-anzjani li ħallsu minn buthom biex jgħixu fid-djar tal-kura privati. Dawn se jirċievu bejniethom 16.5 miljun euro. Aktar minn 18,500 anzjan li għandhom bejn 75 u 59 sena qed jirċievu 350 euro fis-sena, waqt li kważi 22,800 anzjan li għandhom 80 sena jew aktar se jirċievu 450 euro fis-sena. Il-Ministru Falzon qal li l-Gvern qed juri l-qalb soċjali tiegħu. Dal-istadju illi sa issa nitkellmu effettivament l-ewwel 5 ġimgħat, 6 ġimgħat tas-sena dan il-Ministeru diġà wettaq 53% tal-miżuri li kellu fil-budget. Is-Segretarju Permanenti semma żewġ skemi oħrajn li se jiddaħħlu fis-seħħ minn dan it-tmiem il-ġimgħa. Persuni li jkunu qed jieħdu ħsieb anzjani li jiġu minnhom u li jkunu qed jieħdu l-allowance għal carers. Jekk ikunu qed iduru b'żewġ anzjani pereżempju, ir-rata li jibdew jitħallsu tkun ta' darba u nofs ir-rata normali li s-soltu jitħallsu. U miżura oħra li qed nimplementaw hija li fil-każ tal-test tal-mezzi li jintitola persuna l-karta roża, kull żieda li tkun qed tingħata fil-pensjoni di ma tiġix ikkunsidrata fit-test tal-mezzi.